Il-Partit Nazzjonalista jibqa' jmur kontra r-rakkomandazzjonijiet mir-rapport tat-telfa tal-elezzjoni ġenerali tal-2013 meta jibqa' jassoċja ruħu ma' Daphne Caruana Galizia. Ir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista jgħid hekk: il-bloggers ta' simpatija nazzjonalista. Kien hemm inqalilna li l-Partit Nazzjonalista spiċċa weħel b'dak kollu li persuni li jissimpatizzaw miegħu kienu qegħdin jiktbu fil-blogs tagħhom. Ħafna ħassew li l-Partit Nazzjonalista messu fittex li b'mod ripetut jiddiżassoċja ruħu minn dawn il-blogs meta dawn kienu jinkludu kummenti ta' natura personali. Minflok, Simon Busuttil mexa bil-maqlub u fl-aħħar ġimgħat beda jattakka b'mod personali esponenti tal-Gvern u Partit Laburista wara allegazzjonijiet velenużi li saru fuq il-blog ta' Caruana Galizia. Persuna li kitbet fuq is-sajt ta' Caruana Galizia fakrit għax qal ir-rapport tat-telfa fuq l-istess blogger. Caruana Galizia iżda wieġbet li dak li għajt ir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-2013 mhuwiex dak li għajt Simon Busuttil. Fl-istess post Caruana Galizia iżżid tgħid li min għamel ir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista kull ma għamel kien li sempliċement ġabar l-opinjonijiet tan-nies li ħafna minnhom kienu anonimi. Xi ħadd ieħor jgħajjar bħala stupidi kemm lin-nies li kitbu r-rapport kif ukoll il-nies li taw l-opinjoni tagħhom fir-rapport. Bid-dikjarazzjoni tagħha li Simon Busuttil ma jemminx fir-rapport tat-telfa tal-2013, Daphne Caruana Galizia ikkonfermat li l-Partit Nazzjonalista qed jassoċja ruħu magħha u direttament kontra ir-rapport innifsu. Ir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista kien miktub minn Rosette Take li llum hija Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u Anne Fenech, President tal-Eżekuttiv tal-Partit.